Għal sen oħra reġgħet tnieda l-Animal Welfare Fund b'investiment ta' 85,000 euro. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajt u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo u Segretarju Parlamentari għas-Sajt l-Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġejja Sajt. Dil-iskema jinfasta biex tgħin finanzjarjament lill organizzazzjonijiet volontarji fil-ħarsin tal-annimali fuq 3 prioritajiet ewlenin. Dawn huma dawk ta' edukazzjoni fuq riċerka u kura, spejjeż dwar provvisti mediċinali, ikel u spejjeż oħrajn, kif ukoll dwar it-taħriġ fuq servizzi ta' rehoming, anke f'każ li l-annimali jintbagħtu barra minn xtutna. Sad-data ta' eluq ġew ippreżentati 18 l-applikazzjoni b'talbiet li jvarjaw bejn 2,950 euro u 24,000 euro, total ta' 149,000 euro u 590 euro. Fil-bidu ta' din is-sena tħabbar ir-riżultat tal-applikanti eliġibbli wara reviżjoni mill-Kumitat Maħtur. Minn dawn 15 l-applikant ġew iddikjarati eliġibbli għall-iskema. Il-Ministru Refalo spjega kif it-trattament xieraq tal-annimali imur lil mill-proċess ta' regolamentazzjoni. Semma kif 15 l-NGO fil-kura tal-annimali se jibdew proġetti f'dan ir-rigward. 15 l-organizzazzjoni qiegħda tibbenefika minn din l-iskema. Importanti ħafna għal dawn l-laqdiet, għaliex huma dawn l-laqdiet li jagħtu vuċi lill-annimali tagħna illi wara kollox m'għandhomx leħen. Aħna barra gvern impenjati bis-serjetà sabiex inkomplu mexxu l qudiem l-animal welfare, naħdmu katina ma' dawn l-laqdiet. Is-Segretarju Parlamentari Buġejja Sajt komplit li dan l-investiment u xhieda tal-impenn tal-Gvern biex ikompli jagħti l-appoġġ f'dan ir-rigward. Fejn jidħol il-ħarsien tal-annimali dan il-Gvern din is-sena qed jikkommetti kważi 2 miljun euro. Fis-sejħa li qegħdin nagħmlu llum qegħdin nallokaw 85,000 euro li diversi attivisti, santwari, NGOs u dawk kollha li b'xi mod jew ieħor jgħinu lill-annimali. Id-Direttur tal-ħarsin tal-annimali Joseph John Vella spjega li kull organizzazzjoni kellha l-possibilità li tapplika għal aktar minn priorità waħda. Iżda l-massimu li seta' tingħata bħala għajnuna u ta' 80% tal-proġett sa massimu ta' 8,000 euro.